Fix-xahar iddedikat għall-għarfien dwar is-saħħa mentali l-entità Ħila li toffri servizzi varji għal persuni b'diżabilità organizzat mixja minn ħdejn il-Funtana ta' Trittoni għal Pjazza San George fil-Belt Valletta. F'din l-attività ħadu sehem bosta persuni b'diżabilità minn djar differenti ta' Ker Malta. Permezz ta' kartelluni li ġarrew f'idejhom għaddew messaġġi maħsubin biex tkompli tiġi missier tal-istigma kontra is-saħħa mentali f'pajjiżna. Il-Ħila Homes jieħdu ħsieb kemm persuni b'diżabilità kif ukoll individwi li għandhom kundizzjonijiet ta' saħħa mentali. Wieħed mis-servizzi li joffru li beda sena ilu huwa li jieħdu ħsieb nies li qattgħu snin twal jirċievu l-kura fl-Isptar Monte Carmeli u li llum il-ġurnata qed jgħixu fil-komunità. Il-kap eżekuttiv ta' Ħila Homes Janet Silvio spjegat kif il-messaġġ ewlieni tagħhom illum huwa intis biex juru lil poplu li kulħadd huwa uman u li huma mhumiex differenti minn ħadd ieħor. Saħqet li bis-servizzi li qed joffru ir-residenti ta' djar tagħhom kellhom progress kbir f'ħajjithom. Il-bidla kienet kbira. L-ewwel nett anke għalina bħala staff u bħala tim kienet xi ħaġa ġdida. U fir-realtà tallimna flimkien, jiġifieri tallimna ħana ħafna minn għandhom u talmu huma wkoll. Is-sabiħa li inti meta tibda ssir taf fil-persuna, l-istorja tagħha, ġifieri ma tibdix tara l-persuna bħala numru biss, bħala wieħed jew waħda minn ħafna. Meta ssir tafhom tkun taf xi kollhom bżonn minn xi xaddew u kif tista' tgħinhom aktar. Però r-realtà hija li għalkemm aħna narawhom iktar kuntenti anki huma li natawna ħafna wkoll. Tkellemna wkoll ma' Natalie Briffa Farrugia, chairperson ta' Vassallo Group, li għamlet aċċenn għall-importanza li jitwassal il-messaġġ tal-umanità. Illum qed norganizzaw din il-mixja, l-iskop tagħna bħala grupp huwa li nkomplu nwasslu l-messaġġ li fl-istadji kollha tal-bniedem aħna għandna interess li nħadnu l-umanità. Jekkux fis-sens tal-bniedem vulnerabbli, jekkux fis-sens tal-bniedem li għaddej minn żmien diffiċli bħalma jista' jkun fażijiet diversi tal-bniedem fil-stat mentali tiegħu. Il-Ħila tmexxi 3 djar li huma Casa Nuovo f'Raħal Ġdid, Casa Apa Bologna fil-Mosta u dar apposta għal nies bl-ALS.